little bit. Grazie, grazie a Fnani il Polta li accompagnano, grazie Lil Walter, għalli xikolli najdlek illi kull darba illi nkanta xie kanzone ta' minti jajdu li jissa li jimmista l-axħar għamilina. U il-problema tkun l-lina tal-axħar ma sux namela wahdi għandi bżon li l-ek, ussa kif bġejt ħatti xoqqa f-moxta. U għamilnija, grazie Walter, għax dik kienet kanzone ta' li ġib ħafna memorji tal-għanja tal-poplu me ta' konna ħadna sejn flimkien u vera. Vera, kienet serata ħelwa, kienet memorja sabiħa u xi ħaġa li rnexxiet. Walter, issa ddeċidejt li terġa' tidħol wara ħafna snin mhux vera, x'kienet ir-raġuni? Għamilt l-aħħar kanzunetti li ħadd sehem biha waħdi kienet biex xemx wara jgħid irbaħ. U kienet miktuba l-ewwel wilt tiegħi. Dak kien 8 snin ilu. It-tifla għandha 8 snin. Bejnieta bejn f'dak it-8 snin kelli tifla oħra u issa ktibt songa għaliha. Allura qed bixxier għal nidħol. Bija u koll. Mela, għan introduċi ftit li l-Jorgen, Jorgen Xerri, li huwa wieħed mill-parteċipanti żgħażagħ, li qed nieħdu gost naraw dawn il-parteċipanti bravi ħafna, imma li għadhom żgħar. Jgħidli naqra, Jorgen, kif iddeċidejt li tidħol? Mela, li ġaraw li konna qegħdin niddiskutu insomma jekk m'għandix nidħol għall-għanja tal-poplu, kont qed niddiskuti ma' Glenn Vella li għallimni kif ukoll kitib li l-kliem tad-diska. U skużani, għamilli l-mużika. U mbagħad kont qed jgħinha l-Pol Ellul, jew mbagħad għamilli l-klim u għadna naħdmu fuqha u ddeċidejna li nippruvaw nitlu għall-għanja tal-Pol. Urnexxielek, mhux tal-ippruvaw, irnexxielek u kif għax spiċċajt mal-finalisti. Mela, żewġ whiteboards dan biex tħassru għal ħajkolkom il-kumdita. Għandna biex tiktbu ħanibdew il-kompetizzjoni ħanna naraw minn għandna fuq linja l-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello. Hello, minn għandna fuq linja? Marian. Marian, inti ma minn ħażhom, Marian. Ma Walter, please. Ma Walter, Marian, ok. Mela, telefonat oħra l-wara nofsinhar it-tajjeb. Hello. Hello, x'ismek sinjura? Pauline. Pauline, inti ħażhom ma Jorgen tajjeb għalik? Tajjeb ħafna. Tajjeb, tajjeb ħafna, mela, iżżew xi respett. Grazzi, awguri, set awguri. Mela, żommu l-linja għalli netilli l-koordinatiċi tagħna tkun qed iżomm il-punti għaliex kull risposta li jġibu tajba, it-telespettaturi tagħna se jibu 2 euro grazzi għal ċentru moda li jissarfu mill-lawt li tistaħħom kemm fil-mosta kemm fil-vuru mbagħad nikkuntatjahom u ngħidulhom kif iridu jagħmlu. Mela, dan fejn tħobb il-qalb jimxu riġlejh minnu? Prova niftakar x'ismu. Mwejja vera. Għaninku, fejn tħobb il-qalb? Naqfa fassom. Għax li lek narabis. Nħazzabbar. Bajnija. Isa Jorgen, darri baħ l-Eurovision u kol, ta' mar l-Eurovision. Omme ma. Għal issa tjara nazgur għax fejn t-gbirta għana, jisa gbina ħafna. Għan it-fakħal saqajja, ma' rafxek ma' t-ġiġi stajba, ma' ta'. Ma' s-sax niftakar l-isem ma' ta'. Naf li minn ħazzabbar, naf li mandu xar, naf li mandu xar, leħnu graffjante. Issa, issa, Jurgen, ta' fanti. Leta, naf jiex. Għara Walter xie ta' għanza biex jisiba f'moħħu. Najdilkom? Mela, il-risposta hija Mike Spiteri. Ejja najdilkom li tal-ewwel tfixkiltu. Xejn s'issa marbaħna, mela. Niskuża ruħi miegħu. Għal-kaza. L-aktar li jimmaruf huwa bħala kompożitur. Imma ġieli kantajt ukoll. Għandi kanzunetta jisima x'importani minn jien? Maladi. Le raġel. Raġel. Kienet murek għal x'importani. Flanet għal-poplu kienet din ukoll, vera kisera żball. Ma nafiex ta' sorry. Ma jafix all right, Walter ta' fajnti. Vella. Dawar lina l-whiteboard, għan għarawx iktibt. Proset, risposta tajba, 2 euro għal Marian. Mela, jiena bdejt bħala Zeffin, immissa aktar maruf bħala kantant. Min jien? Għadu jkanta sal-lum da, ta' għadu fil-xena ġifri għal minnet najt. Beda bħala Zeffin u l-lum maruf bħala kantant liktar. Tajjeb qed taħseb Walter. Jurgen, għadu ċkejken għadu l-affarijiet. Dizastru. Xej, Polin, għalissa t-tajdlek i? Dawar, Walter. Glenville,
ma nafx għandek. Le, mux Glenville. Għanċi jilek tajba xorta ta' JNville. JNville. Mux Glenville. Għaxet lek bil-J, u għet lewa nafx għala. Kukku Glen, jom għeldu għet ma' JNville, jġi Glenville. Suġġerilu, dirgi. Mela, imma tajba għanoddi. Lek, zewċa u roħna għal-Merjen. Mela, jina assis Malti u kantant maruf ħafna fl-Australia. Min wicċu nafu, mismu ma nafx. Mismu ma tafux? Le, kun ma nafu. Fader? Kien fuq il-programm tagħna wkoll. Għadu Qassis? Le, mhux dak li taħseb int. Ma t-tallet ħana meżbar. Ħażina kien. Għadu Qassis, żażuh ħafna dan. Evangelizza per mezz. Iva, ivi, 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 iva. Xin, xisma, xisma, xisma. Xej, l-lu. Qassir. Oh, mima. Ha? Le, le, le. Dan jgħix l-Australia l-lum il-ġenata, mux fir jieġi Malta kem jintroduċ il-kanzonetti tijaw kultant. Sajċi smu kol. Bat jgħi mur l-ura. Father Robert, kontent najdilkom. Father Robert, li kien mistiden anke għawek. Mela, oħra, xej l-lume, jgħu ta' nartat nej. Jiena kantant Malti u rbaħt il-Pop Idol tal-Izvezja. Ejwa. Ejwa, ta' kien mar il-Eurovision, kien ħasem fi Eurovision ta' Malta. Kien ġittini. Kien ġittini. Kien reprezenta l-Eurovision għandi kun. Le, ma kien xreba, kien ġittini. Ġittini. Nisab, ma dizas. Sir Marġan Luka dinis dik is-sena. Ejwa, Kien jismu dak. Kien ikun Maglen. Eżat, ħabib ħafna Maglen. Għandu tfajla. Tfajla tiegħu kien Zvediża kien ġiet l-uffiċċju tiegħi dik. Jekk nafx jismu jafx kuljum, okej? Tajjeb, tajjeb, tajjeb. Ejja, forsi li Jurgen. Dawwar Jurgen ħana naraw. Kevin, Kevin, eżatt. Kevin Borżar, Kevin Borż kien qed ngħidu nsellmulu minn hawnhekk Kevin vera ħelu, vera bus. Vera Walter hi. Mela, illum magħrufa bħala qallima tal-kant, imma għandi diska famuża dwar l-inkwatru tal-Madonna. Min jiena? Aha. Illum magħrufa bħala qallima tal-kant, popolari ħafna bħala qallima, nsi vocal coach. U fi żmien ta' kien għandha ċkejkna kella kanzunetta fuq l-inkwatru tal-Madonna. Għandha tifel? Iva, naħseb. U ma nafx li semta, jiena. Xej, illum. Sa' erbewra wasalna ma' Walter illum. Ħenara, Jurgi, naqdu x-xej. Ġiljenu għal jessa. Eżat, prosa tal-ġiljena tal. Zewċa urħa, ġena dro, Polin u Marian ġew dro sissa. Mela, oħra, il-karozzin tagħna għaddej iċeklem. Min aħna? Ta' żmien ukoll. Ta' żmien, ta' żmien. Ma nafix. Għalmer, ja Walter, dawwar ħana naraw. Il-Greenfield. Il-Greenfield, mela, żewġ euro oħra għal-Marian, mela. Jien kantajt kanzunetta dwar il-post li se jsir l-għanja tal-poplu din is-sena fih. Min jien? U t-teatru, għadurmit. Ta' fadin Walter, nara anka. Ta' zmini. Ta' zmini. Kont ħadsem dik is-sena inti wkoll? Iva, dak iż-żmien, dak innar kelli. Proset, ta' nara dawar, dawar, dawar. Enzo Guzman, proset. Mela, żewġ ewra tnejn li huma. Tal-aħħar, mela, hawn ġejja tiegħek, hawn ġejja tiegħek. Tal-aħħar biex tiegħek. Le, le, ta' vera ġejja tiegħek issa. Jien kont qassis u kelli ħafna kanzunetti famużi bħal tieni jdejk u tal-pastizzi. Min jien? Dak li tieni jdejk. Dawar, dawar. Father David. Proset, qabel kif Father David. Imma issa llum huwa proset kif qed jgħidilna Walter David Azzopardi. Importanti ċekkew naqra il-punti naraw Polin u Marian. Kemm rebħu magħna tgħidilna naqra Natalie u malajr tgħidulna anke l-ismijiet tal-kanzunetti tagħkom. Alright. Tibda. Nibda hemm tej. Mela tiegħi jisimha ħajjitna sorry, ħallejt il-passi wrajk. Okej. Hija fuq missier li ħalli l-familja warajh biex minna l-Ħliżi b'avventura isbaħ milli għandu. U l-diska titratta minn perspettiva ta' tifel li jista' jiftakar il-missieru biss billi ħares li l-inkwatr li kellu qabel bir-ritratti ta' missieru. U tiegħek xi jisimha l-kanzunetta dwar it-tieni tifla? Jisimha ħanini u hija tħannina. Forma ta' taħnina vera. Ta' taħnina, tħannina, whatever. It-tnejn, għax anke jien qed titħawwad fiha. Lullaby bl-Ingliż. Hija kanzunetta ħelwa illi li t-tifla qed nippreparaha biex torqod ngħidilha dik l-istorja u tqod tmellisha.
kanzunetta hekk. Tajjeb, kif qed irrealizzaw illum vera vera, irrealizzajna kemm hemm kuntrast anke fl-istili u anke fit-temi li hemm fl-għajna tal-poplu din is-sena. Jiġifieri importanti li intom tattendu is-seba u d-disa tal-Ulju fil-Pjazza Teatru Rjal u minix tieq se jixandar ukoll live fuq TVM. Intant 8 euro rebħet Pauline, grazzi għal Jurgen u 10 euro rebħet Marian, grazzi għal Walter. Issa nagħmlu kuntat magħhom biex kun jistgħu jsarfu il-vouchers tagħhom minn ċentru moda. Ħammorru għall-mument ta' telebejja magħlum għandna aktar fil-programm. Jiena qatt magħna Dr. Yves Muscat Berin il-ġenekologu, jiena qatt magħna anke l-Perit għandna wkoll lezzjoni tal-matematika għall-ġenituri li jixtiequ fil-prattika jagħmlu l-matematika lit-tfal tagħhom b'affarijiet li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum minn hawn u ftit ieħor.